Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo ma qadx idur mal-lewża jinsab imħasseb dwar il-qagħda finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista. Meta kien qed jitkellem fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista ammetta li l-problemi kollha li għadda minnhom il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat jistgħu joħolqu problemi ġodda. Fuq kollox il-Partit Nazzjonalista tilef il-ġbir ta' fondi ta' Ġunju li għadda. Ħanibdew mill-ewwel bil-appell kieku għaliex għana bħalma tafu missjajna il-maratona ta' Ġunju. L-affarijiet li ġraw kollha u allura dik tista' toħloq problema ta' flus jekk sakemm ma nirkuprawhomx. Robert Arrigo kien qed jitkellem meta f'jum eluq snin Adrian Delija sar ġbir ta' fondi fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Allura nħeġġeġ in-nies jekk jogħġobkom bħalma tagħmel l-isbaħħos li jista' jagħmel meta jċempel xi ħadd. U ma waqafx, ġifieri onestament. Li jekk jista' jkun iċemplulna. Veru maratona żgħira, veru m'għandniex xi ambizzjonijiet kbar, imma kull ftit ukoll jgħod. Fl-aħħar jiem żvelajna kif fl-aħħar ġimgħat bdiet tirrenja inċertezza ġdida fl-istamperija, speċjalment fost il-ħaddiema li ma jafux se jkun il-ġejjieni. U tħassib tagħhom kiber b'dikjarazzjoni bħal Arrigo li għall-ewwel darba qal li appoġġja lil Delija fil-vot ta' fiduċja għall kap u għal darba oħra semma l-flus. Ma tbiddilx laqas iż-żiemel f'nofs l-xmara u kienet importanti li stabilità tal-partit anke fil-flus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.